Konrad Mizzi se jkun imsejjaħ biex ikompli x-xhieda tiegħu nhar l-erba' li ġej fis-satejn, dan wara li l-eks Ministru Laburista iddaħħal l-isptar tul il-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' wara li ħassu ma jiflaħx u allura ma setax ikun preżenti għall PAC li tlaqqa wara nofsinhar. Tul il-laqgħa li ġejja tal-PAC ġie msejjaħ ukoll biex jixed Polapa Bologna. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi bħalissa jiskrudinizza l-kuntratt tal-Electrogas b'sorsi ta' Net News jikkonfermaw li l-eks deputat mexxej Laburista iddaħħal l-isptar tard bil-lejl u l-kundizzjoni tiegħu hija waħda serja u li għalhekk se jinżamm l-isptar għal diversi jiem. L-erba' wara nofsinhar kien pjanat li titkompla l-oral presentation ta' Mizzi fil-PAC. Kif l-aħħar ġimagħtejn Konrad Mizzi għażel li ma jweġibx għad-domandi li sarulu dwar il-kuntratt tal-Electrogas. Fil-għal inżammet tal-Kumitat li għandu fiħdanu d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Pepe Fenek Adami, Karel Aquilina u Ryan Kallus inqrat il-korrespondenza li batu l-avukati ta' Mizzi fejn indikaw li kien indispost. Intant tul il-ġurnata kien hemm qatt ta' reazzjonijiet fuq il-medja soċjali wara din l-aħbar dwar Konrad Mizzi, inkluż miċ-chairperson tal-Medja Laburista Jason Mikallef fejn kiteb dwar il-fatt li din l-aħbar ġiet irrappurtata minn kull kamra tal-aħbarijiet f'pajjiżna. Iżda Mikallef fuq Facebook ħass li kellu jattakka l-ġurnalisti tal-medja indipendenti. Għar minn hekk, Jason Mikallef għażel jsemmi l-ġurnalist tal-Malta Today b'ismu b'riżultat li fuq il-paġna tiegħu spiċċa esponih għal attakki u insulti tal-partitarji Laburista. Iċ-ċermen tal-Medja Laburista qal rapportaġġ li sar fuq Konrad Mizzi kien wieħed kattiv biħdura u bla qalb fil-waqt li kompla jirredikola il-ġurnalist Matthew Vella.